Fil-Parlament Malti għaddew mit-tielet qari il-liġijiet li se jirregolarizzaw is-settur ta' blockchain u l-muniti diġitali. Liġijiet li fost oħrajn se jaraw il-ħolqien ta' awtorità ġdida li se tirregola t-teknoloġija tal-blockchain u lil dawk li joffru s-servizzi relatati mas-settur. Fuq inizjattiva ta' Stasis, kumpanija tal-blockchain li ilha topera f'pajjiżna l-aħħar snin u li qed tippjana li tirregolarizza ruħha mal-qafas legali Malti, saret konferenza li matula ġew spjegati dawn il-liġijiet. James Farrugia sieħeb fin-negozju ma' din il-kumpanija li ħadem jitfit mal-gvern fit-tfassil ta' dawn il-liġijiet, stqarmu news li dan kien pass fid-direzzjoni tajba li poġġiena fuq nett tal-lista tal-pajjiżi Ewropej li għandhom dan it-tip ta' regolarizzazzjoni. Kienet vera pass in the right direction, għas sempliċi raġuni li naturalment ħankunu l-ewwel pajjiż fl-Unjoni Ewropea b'qafas regolatorju pjuttost komplut li kaverja arji differenti. U naturalment, waħda mill-ewwel pajjiżi fid-dinja wkoll li naturalment qegħdin jikkrew qafas regolatorju f'dan is-settur. U żied jgħid li dan il-pass se jdakkar iżjed pajjiżi Ewropej li jfasslu regolarizzazzjoni tas-servizzi tal-blockchain. Iżda żied jgħid li tkun l-ewwel pajjiż immossa vantaġġjuża li se jgawdu minnha biss pajjiżna. Probabilment, eventualment, li ju kif ukoll other member states oħra tal-Unjoni Ewropea se jsiru u se jirregolaw f'dan il-qasam. Li tkun wieħed minn tal-ewwel dejjem jgħin għax naturalment ilħaq tistabbilixxi lilek innifsek bħala key player f'dak is-settur. Grigory Klumov, il-kap eżekuttiv ta' din il-kumpanija, stqar li jinsab kburi li jopera mill-pajjiż li hu wieħed mill-ftit li jifhem li t-teknoloġija ta' blockchain hija triq il qudiem. Preżenti għal din il-konferenza kien hemm ukoll il-Prim Ministru Malti Joseph Muscat li stqar li dawn il-liġijiet se jkunu qed jiffurmaw qafas regolatorju b'saħħtu ħafna li se jassigura trasparenza u l-kontabilità f'dan is-settur. Żewġ fatturi li se jkomplu jpoġġu lil pajjiżna fuq il-mappa tas-servizzi diġitali biex iktar kumpaniji jażlu l-Malta biex jinvestu.